U kulħat jieħu kost jinħas elbisħum. Imma kunu għafu li mhux minn dejjem kien hemm l-ilma sħun fil-bit. Kollox beda minn Edwin Rood, l-inġinier Norveġiż li mar l-Amerika u hemmhekk żviluppa l-ewwel tankless water heater. Rood żviluppa t-teknoloġija biex ikun jista' jsaħħan l-ilma. Għall-ewwel kien jissaħħan u jekk ma jintużax jintrema, iżda aktar tard fl-1898 sar iktar famuż għaliex irnexxielu jsaħħan l-ilma li kien hemm bżonn. U għall-ewwel darba fl-istorja tad-dinja beda jeżisti l-water heater kif nafuh illum. Bl-ilma sħun les biex jintuża li jekk jiksaħ jerġa' jibda jisħon waħdu sa ma jżomm it-temperatura ideali. U għalhekk kull darba li tkunu qed tieħdu shower dejjem ftakru f'dal proxmu Edwin Rood.